Il-qaddis patrun tal-kaċċaturi ngħata salut spettakolari f'San Ġiljan waqt it-tradizzjoni annwali li takkumpanja d-dera tal-istatwa titolari tal-qaddis meqjum il-Ġiljaniżi fil-bib tal-Knisja Parrokjali. Ftit mumenti biss qabel ma dawn il-kaċċaturi qegħdin hawnhekk fuq il-bejt tal-Knisja ta' San Ġiljan qegħdin jingħataw propju l-aħħar istruzzjonijiet anki dwar l-aspett ta' sigurtà. Minkejja ħsejjes jintlaqgħu b'applawżi brijużi li jtarxu, m'hemmx li ċkemm biża' s-sigurtà tal-ġenerazzjonijiet ta' Ġiljaniżi, turisti oħrajn li għandhom għal qalbhom din il-festa għaliex l-iskrata ċuma blank sempliċiment iġeddu tradizzjoni li bdiet fl-1983. Fost dawk il-kaċċaturi li qed jieħdu semm hemm missier u bint, Antoine u Marija Mikallef. Nix ħafna jisa t-tielet sena tagħna di. T-tielet sena, kull darba ġejna, kull sena ġu. U nħossni permettejt it-tifla, komunità qawwijek, għaqda. Għal Paul Busuttil din hija l-ewwel darba li qed jieħu sehem fit-tradizzjoni. Jgħid li jinsab eċitatu kburi li qed jissieħeb mal-komunità tal-kaċċaturi ftit jiem biss qabel il-bidu tal-istaġun. Imma veru ser jitlob għall protezzjoni ta' San Ġiljan waqt li jkun qed jiġbed il-grillu. U vera dak il-ħin tkun qed titlob lil San Ġiljan tal-protezzjoni tiegħu. Ejja. Efhem biex ikollna kastaġun sabiħ u delizzju sabiħ. L-attività hija koordinata mill-Federazzjoni Kaċċaturi Nassaba u Konservazzjonisti. Din hija 39 darba li qegħdin jorganizzawha. Lukas Mikallef li huwa l-President tal-FKNK qal li t-tradizzjoni taqqat lill-komunità ta' kaċċaturi. Ovvjament il-Festa San Ġiljan huwa l-patrun qaddis tal-kaċċaturi u propju hija l-unika festa f'Malta fejn is-salut għadu jsir mill-kaċċaturi għal patrun tagħhom. Godfrey Pisanu huwa uffiċjal mill-FKNK għal il-kaċċaturi li ammontaw għal madwar 40 jisparaw rawn ta' madwar 20 tir. Di tirrepreżenta minn żmien il-kavallieri il-musketterija li kienu jagħmlu għall-muskettieri. Il-tradizzjoni tal-isparar bis-senter illum hija preżenti biss f'San Ġiljan. F'lokalitajiet oħrajn is-salut tipikament iseħħ permezz tal-isparar ta' 21 murtali f'xi lokalitajiet permezz tal-isparar tal-musketterija minn fuq il-bjut.